Bl-isparar tal-kanuni 2 filgħodu waslu fit-tmiemhom iċ-ċelebrazzjonijiet uffiċjali tal-51 anniversarju minn mintu Malta kisbet l-Indipendenza. Ċelebrazzjonijiet li bdew għall-ewwel darba minn quddiem il-bini tal-Parlament il-ġdid permezz tal-parata tal-Gwardja tal-Onur li flimkien mal-Banda tal-Forzi Armati ta' Malta għamlu triqithom għal Kon-Katidral ta' San Ġwan għall-Quddiesa Pontifikali. Quddiesa li matula l-Arċisqof Ċans Xikluna indirizza direttament lil politiċi preżenti u ħeġġiġhom jagħtu servizz skont il-kuxjenza tagħhom. U fakkarhom li l-politika hija vokazzjoni u li l-ħsieb ewlieni tagħhom għandu jkun li jaqdu l-bżonnijiet tal-komunità b'mod onest u jinsew il-bżonnijiet personali. Għaldaqstant appellalhom biex ikunu umli u jitnatfu mill-affarijiet negattivi li jġib miegħu il-poter u biex ma jaqgħux għat-tentazzjonijiet ta' prestiġju jew avvanz personali. Tentazzjoni li fi kliemu anke l-Knisja hija esperta fihom. Wara l-quddiesa l-Aġent President Dolores Cristina, il-Prim Ministru Joseph Muscat u l-Kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil żaru l-Monument tal-Indipendenza fil-Furjana fejn b'sinjal ta' rispett poġġew il-bukketti ta' fjuri fuq il-monument. Ġest li kien iktar diffiċli mis-soltu hekk kif irrieħ li f'ħinijiet laħaq il-Forza Sitta tajjar il-bukketti tal-fjuri minn posthom. Iżda r-riħ kien apprezzat minn dawk li minkejja li l-jum kien wieħed ta' festa xorta għajtilhom id-dover tax-xogħol. B'mod partikolari l-Gwardja tal-Onur, il-Banda u membri oħra tal-Forzi Armati ta' Malta li jagħtu l-ħajja lill-attivitajiet marbutin mal-festi nazzjonali. B'rabta ma' Jum l-Indipendenza fi tweet, il-Prim Ministru Joseph Muscat stqarr li dawn il-51 sena t-indipendenza iservu ta' xhieda ta' dak li kapaċi jikseb pajjiżna u kif ukoll tinspirazzjoni għas-suċċess li Malta se tikseb fil-futur.